Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbu Della Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilqawkom għal podcast tal-lum, nirringrazzjaw il-daw kolla li seguna, kien permezz tal-Facebook u social media kolla, YouTube, etc. Imma l-aktar il-ġimma fil-għaxija għedin jarawna ħafna nis li mandomx aċċess għall-internet. Ekku, fuq Smash. Li mandomx Facebook, illi mandomx, dawnu ma 25% tas soċjetà tagħna illi mhijiex fissata fis-social media u tara bis television. Ekku. U dintukom l-opportunità anki għalikom għax għalina ħadd muorrimi kulħadd importanti illi intom tarawna nhar ta' ġimgħa ma' ħafna oħrajn ukoll podcast il-biskuttin il-ġimgħa fid-9 ta' filgħaxija fuq Smash Television. Yes, u għamlu kuntatt magħna permezz tal-WhatsApp fuq 981-276-76. U bħalissa Ewropa tila u Ewropa niżla. Elezzjonijiet tilajn, elezzjonijiet niżlin. U l-mistiedna tagħna hija kandidata għall-Ewropa. Diġà kienet ġol-Ewropa. Ekku, kienet membru parlamentari. U għandna bżonn ħafna Maltin li għandhom l-esperjenza biex ikunu fil-Parlament Ewropew. Ħadħlif? Claudette Abela Baldacchino. Għawkom għal biskuttin tal-lum, Claudette Abela Baldacchino, nselmulek. Nselmilkom Alfred u George, zewċ tiħbib gbar tiegħi li nafhom snin twal. U bqajna bl-istess qalb. Inħobbuk. Naf u jien inħobbkom lura, imma jien ma nistax nibda qabel ma tagħmlu li l-ewwel mistoqsijajna ma nafx il-mistoqsijiet kif ħajkunu grilling tiegħi. Il-grilling. Imma jiena Alfred għandi ammirazzjoni kbira lejk mhux biss bħala personalità, imma wkoll bħala sindku u iktar bħala sindku għaxina għext 17 sena ta' kunsilli lokali. Għaliex il-ġejt li għamilt int ġol-Belt Valletta mhux biss taraħ imma tmissu bidejk. Jiena qed inkun ħafna jien dejjem kont ma' nies u bqajt ma' nies, imma dal-aħħar ma tafx kif imbagħad tkun kandidata uffiċjali ta' partit politiku, allura tinbidel daqsxejn il-mod ta' kif ħarsu lejk in-nies. Għaliex fil-waqt li sa 6 xhur ilu kont inkun il-belt u dak li jkun ara Claudette. Issa Claudette imma fil-vesti tiegħi ta' kandidata. Nintaqa' ma' sinjura. Ħanut ta' wieħed ħabib tagħna, ma nafx hekk nistax insemmih, ma Luciano ħansemmih għax jismu Luciano. Luciano kulħadd jafu l-belt, ekku, imma Luciano huwa ħabib tiegħi personali. U kont qegħed hemmhekk, u dis-sinjura kienet dejjem tarani u matul iż-snin kont anke ġieli kellimt lir-raġel tagħha. Għaliex kienu jkunu flimkien u kont niggustom koppja anzjana imma għadhom tip-top. Ekku. Tip-top. Iżommuha. U jina nħu pjaċir meta nara nis li kibru fl-imkien u żwieġ tagħhom irnexxa. Imma dil-mara ġiet fuqi għalt li Claudette kemm inni ma narak il-belt, tila x'kien inni naqra ma niġi, għalt li imma missjajt ħaġa waħda, għalt li għax in the meantime miet ir-raġel tiegħi. U din il-mara bdiet titkellem fuq ir-raġel tagħha, imma mbagħad Alfred Zammit daħal fl-istorja bħala sindku. U semmiet li l-ġest nobli tiegħek
ta' kemm inti ħatħsib lil din il-mara, ġifieri inti mhux il-Belt Valletta l-estetika biss, imma l-Belt Valletta ir-ruħ tal-Beltin. Dik hija raġuni. Alfred, nibda ngħidlu paspeċi semmija, Alfred joqgħod il-Belt, trabba l-Belt, għadu jgħix il-Belt, ġifieri il-weġa li jħossu ir-residenti imma jiena bqajt impressjonata, għax di mhux talbitni l-bankina, jew mhux talbitni il-bozza li normalment meta tkun fil-kunsill jitolbuk, imma qalt li kemm is-sindku tal-Belt Alfred Zammit kien ta' komfort għalija, kien ta' spalla għalija tul il-ġimgħat u x-xhur li hija tilfet ir-raġel u għadha d-dejja, ovvjament meta tkun inti għamilt 60 sena miżewweġ jew iktar u titlef il-parti l-oħra li tkun għext magħha, trabbejt magħha. U ibsa ħafna. Mhijiex xi ħaġa komfortabbli. Allu inti taf xi ġifieri Alfred għax inti għaddejt minna il-mamma tiegħek niftakar kemm ħadd ssiba inti u kemm iddispjaċina li ma baqgħetx magħna. Isma' xi ħaġa bħal din li dik kif semmejt, aħna inti wkoll inħobbu s-soċjal. Ekku, jiena ġejja minn dak il-qasam u fil-fatt din. U din ħaqek proset, aktar milli kieku għamilt aktar linji ħodor u bluni. Ejwa, ekku. Jew għamilt triq bit-tarma. Persuna li tfaħrek għax tkun ejnta. Imma ena moralment, psikologikament, ena kien ta' spalla. U jina nħanħu spunta li ġdil-ġimma propju fit-19 ta' Marzu kienet il-festa ta' rabtin biex najdu ekku San Giuseppe u kienem festa sabiħa ħafna, ma f'dik il-ġurnata fakkarna ġviri 4 ilu. Ifakkarna l-jum dinji tal-ħidma soċjali. U fil-jum dinji tal-ħidma soċjali ma nistawx ma nfakrux il-dawk il-professjonisti kollha illi jkunu ta' spalla għal ħaddieħor meta anka huma għandhom bżonn spalla li infushom għax inti li tisma' l-problemi ta' ħaddieħor ukoll iġalek tgħid isma' anke jien jista' jkun li għandi bżonn lajnuna. Ġieli aħna bżonn xulxin u inti semmejt il-Parlament Ewropew George u jiena ħanitkellem ftit fuq hekk għaliex jiena 10 snin ilu mill-Parlament Ewropew ħdimt fil-Kumitat tal-Politika Soċjali. U hemmhekk kien ikollna diversi rapporti partikolari li jitrattaw l-uman. Ġiri, għax aħna naħsbu l-Ewropa hija l-bot. Imma l-Ewropa tista' tinżel fil-livell tan-nies kemm aħna nkunu qegħdin norbtu lil nfusna magħha. Mela. U nagħti eżempju, dak li jiġri Brussell ma jibqax hemmhekk, jolqotna direttament imma tgħidli jiena kif ħajolqot nittri u l-bankina. Illum il-ġurnata n-nies ma jitkellmux biss fuq hekk. Le. Għax illum jien ma nintaqax ma nissu jsemmu li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, pereżempju, Alfred ma nintaqax ma nissu jsemmu li l-pagi. Ħafna drabi n-nies iridu min jismagħhom fuq l-affarijiet kollha tagħhom. Int qajt ma' sales girl pereżempju, qalt lina mhux ħankellmek fuq il-kundizzjonijiet tal-pagi tiegħi semmejta meta tkellimt il-Belt Valletta Alfred kemm ħadd pjaċir dikinhar li kont mal-Prim Ministru kien hemm laqgħa sabiħa l-Generators Union. U semmejta din il-sinjura, għalt lina mhux ħankellmek fuq il-pagi, għalt lina xin il-paga tiegħi tajba, għalt li hawnhekk għandi kundizzjonijiet tajbin, għalt li ma jiena qalbi toħroġ meta jiġu n-nies anzjani kellmuni fuq child to parent violence x'inhi din. Tfal jabbużaw il-ġenituri tagħhom inti tibda taħseb li huma tfal Isawtuhom. Imma mhux dik il-ħaġa. Il-flus u l-affarijiet li joħdulhom. Din il-liġi u llum tajjeb illi nsiru nafu iktar il-Claudette għal min forsi ma jafek sew. Aħna l-lum stidinnik biex nsiru nafuk. Tajjeb, iktar minn qatt qabel. Imma din tanti serja li l-liġi tgħidlek George, inti meta jmutu l-ġenituri hemm il-leġittima jgħidula. Jiġifieri li inti tiret mill-flus li jkollhom il-ġenituri. Tajjeb, jekk il-ġenituri jiktbu ċaru tont anke fit-testament li kienu msawta pereżempju mit-tifel ta' hemm 5 kondizzjonijiet. Titlef anke leġittima. Jiġifieri tanti serji. Jekk tabbandunhom, jekk issawwathom. Jekk issawwathom, it-tlieta l-oħra. Huwa dan, huwa s-servizzi f'pajjiżna tjiebu tant illi anke għandna servizzi partikolari illi joffru lajnuna għal ġenituri illi b'xi mod ieħor u liedhom qegħdin b'xi mod jabbużaw minnhom, ġifieri da s-servizz jeżisti. U jiena l-ewwel ħaġa jiena għalfejn jiena
laburista, għalfejn jiena nikkontesta poġġejt il-kandidatura tiegħi fisem il-Partit Laburista, mhux għax qalli l-Prim Ministru saqsini u reġa' saqsini u dik right, nafuha. U maħna bħala familja ma stajniex nibqgħu ngħidulu le għaliex nemnu f'dak li qiegħed jagħmel il-Prim Ministru Robert Abela. Imma iktar minn hekk għax jien qalbi maż-żejr u mal-batut issa inti tgħidli imma llum kulħadd tela l fuq. Imma min tela l fuq xorta jista' jgħaddi minn dawn is-sitwazzjonijiet ara ma naħsbux illi għax tkun tlajt il-fuq fis-soċjetà ifisser li ma tgħaddix minn sfidi bħal dawn. Ara ma taħsibx li inti għax ikollok il-mezzi m'għandniex nies li b'xi mod jew ieħor issa ejja npoġġuha kif inhi mhux kulħadd għaddej minn dal-kundizzjoni taħna għandna familji li għaddejjin tajbin. Jiena meta kont il-festa tar-Rabat għajt ma' ħafna nies u kien hemm min qal jien m'għandi bżonn xejn. Jien m'għandi bżonn xejn. Ġifieri jidher li s-sitwazzjoni f'pajjiżni hija tajba b'tali mod illi l-ekonomija sejra tajba allura aħna qegħdin ninvestu fin-nies u qed intuhom il-mezzi l-finanzjarji biżżejjed biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja tajba. Imma fl-istess ħin ma nistgħux ninsew il dawk it-tfal abbandonati u minnhom għandna madwar 500 fil-pajjiż li jiġu li jew din f'home jew inkella din jiġu fostered, ma nistgħux ninsew il dawk il-20, 22, 25,000 illi għal xi raġuni jew oħra jirrikorru għas-servizzi soċjali tagħna għaliex għandhom bżonn għajnuna partikolari mill-professjonisti pas-psikoloġi, social workers u dawn issa forsi wkoll għaliex hawn iktar għarfien tas-servizzi. Imma aħna ma nifqux hemmhekk. Jiena, per eżempju, fid-door-to-door li qed nagħmel qed nintaqa' anke ma' ħafna anzjani u fil-waqt li għamilna u tejjibna u saħħaħna ħafna l-issues relatati mal-housing soċjali, imma għadna qegħdin niltaqgħu ma' dawk l-anzjani tagħna u mhux l-ewwel darba li kellimt anke lill-Ministru responsabbli illi għandhom problema minħabba t-taraġġ. Għaliex għandna pereżempju Santa Luċija għandna ħafna appartamenti fejn in-nies kibru hemmhekk illum huma anzjani u jitkellmu dwar il-biża' tagħhom li jispiċċaw priġunieri f'djarhom. Issa jiena nemmen li ma jistax isir kollox f'daqqa u għalhekk qed ngħid għamilna tejjibna saħħaħna is-servizzi tagħna anke tal-housing u għandna diversi skemi. Imma dawn in-nies meta titkellem magħhom jgħidulek jiena ma rridx nibqa' priġunier ġodari. Ġifri hemmhekk forsi għandna fejn naħdmu wkoll. Iltqajt ma' żagħżugħa wkoll dal-akkaru u vera ħadd pjaċir biha. Qalt li jiena qalti fil-waqt li sħabi jitkellmu ħafna fuq it-teknoloġija hawnhekk irridu noqogħdu naqra attenti għax it-tfal saru addicts. Kulħadd bil-mobile u bit-tablets u x'nafnien. Tiż-żagħżugħa ta' 22 sena qalt li jien ħadd pjaċir ħafna li l-Prim Ministru ħabbar l-open spaces illi ħajat lura lill-familji biex ikunu jistgħu jikkreaw ruħhom. Ġi tieħu pjaċir meta tiltaqa' ma' nies li jitkellmulek fuq dan. Jiena nemmen li anke social media n-nies kultant tibda tejja wkoll, ġifieri ħafna drabi anke meta niltaqgħu iklas ma' tful mobiles ta' it-full mobiles. Bħalissa tisiru ħafna taħdidiet fl-Unjoni Ewropea. Per eżempju kien hemm suġġeriment li jitwaqqaf kummissarju għas-sigurtà. Smajna l-armi, per eżempju, kellna diskussjoni waqt il-programm tagħna kalamita li qed kexkiext. Fis-sens jekk ħajkun hemm armata tal-Ewropa, irid ikun hemm fabbrika li qed toħloq il-missili. Issa dawn il-missili jridu x'imkien jinħlew għax inkella l-fabbrika ħatagħlaq u ħajintilfu l-impjiegi. Jinkwetak dal-fatt. Ismani, jiena l-ulid mhux ħanibathom għall-gwerra. L-ewwel waħda. It-tieni ħaġa. U laqas ħanibat il-lulid ħaddieħor. Ġifieri jiena konsistenti f'dak kollu ngħid. Inkella ngħid li jien favur il-paċi mbagħad fil-Parlament Ewropew nivvota favur il-gwerer u l-armamenti. Ġifieri jiena dik qatt m'għamilta jiena il-pożizzjoni tiegħi hija ċara, l-pożizzjoni tiegħi dejjem kienet ma' Malta. Malta dejjem ippromovwit il-paċi. Aħna pajjiż tal-paċi, niftakar u wasalna viċin il-31 ta' Marzu il-Perit Domintov ħadem tant biex inneħħu l-bażi militari minn pajjiżna u blajta tiegħu ta' Helsinki 1979 there is no stability in Europe without peace in the Mediterranean kien dejjem ċar fil-ġlida tiegħu.
favur il-paċi u baqgħu konsistenti kull Prim Ministru li kellna f'pajjiżna ġifri elett fisem il-Partit Laburista, inkluż il-Prim Ministru Robert Abela li qed jaħdem tant u tant favur il-paċi, ġeżgu li jinkwetawni jiena l-flus irrid nivvutom biex ninvestu fin-nies, biex ikollna ekonomija b'saħħitha fil-pajjiżi Ewropej, biex ikollna nies b'saħħithom fil-pajjiżi tagħna inkluż Malta. Mela nivvota l-flus għall-armamenti, mela nivvota l-flus biex lillu li du li tħadd ieħor nibagħthom jiġġieldu l-gwerer. Id-dinja għandha bżonn il-paċi biex ikollna serħan il-moħħ. Ekku, darba ngħixu wara kollox. Erbatijiem, niġu erbatijiem hawnhekk. Fil-fatt illum mort funeral ta' ħabib tagħna Daniel Mizzi li għandu 42 sena u hekk bdejt ngħid bit-tfal tiegħu żgħar fil-funeral għadhom żgħar, letteralment tfal, għandu żagħżugħ ukoll, jiġifieri ommu missieru għadhom ħajjin, jiġifieri tara it-tebut ta' Daniel ħireġ. Warajh il-familja kollha li għadha żgħira, inkluż ommu missieru għadhom ħajjin għax mitfeta żgħira u hekk ġo qalbi di l-ħajja tanti qasira li l-bniedem iqassara jista' jkun billi noqtlu mo speċjali fil-gwerra. Però ħanibdlu ftit is-suġġett. Claudette hija mill-Rendi. Ekku, mill-Rendi trabbe. Aħna niftakruk jiena iktar forsi minn George, ġurnalista ta' One News. Il-karriera tiegħek bdiet bħala ġurnalista. Ux vera, mill-bidunet. Mill-bidunet tal-istazzjoniet u għan, għatma bdilt l-istazzjon kontem bqajtem tejjemem, bdejna f-istazzjon fejn ma kellna xejn, Alfred. Niftakar bil-fiskatur naslu l-kikri, semmejta dil-ġemma kombinazzjoni u semmejta. U ma kellna xejn. Jenu niftakru naslu l-kikri fil-fiskatura, laqas sink ma kellna, u rrit ngħid grazzi l-persuna li l-lum qed jospitana hawnhekk, jiġifieri il-ħabib tagħna Joe Baldacchino u Martin Baldacchino u oħrajn, għax kont se ngħid Martin. Martin jekk tippermettili ħanibgħat it-tisliet tiegħi l-mara tiegħu Mary. Inni ħafna ma nara, snin in ma nara. By the way, jorganizzaw xikla l-ex ta' Super One. Iva, nafbija. U t-tiġi. Għax inti waħda minna. Kont qed ngħid grazzi lil Joe illi kienu illi waqqaf flimkien mal-Partit Laburista dak iż-żmien is-Super One. Li jiena gburi, jiena gburi li jiena mis-Super One. Anka jienu jiena xin Roberto Francal nsejjed li dak mhux Super One, jiena l-ħija baqa' Super One. U importanti li f'kull ma nagħmlu fil-ħajja nkunu gburin b'dak li għamilna. Ħansa ngħidlek xi ħaġa fuq Claudette. Claudette tħobb il-ħwejjeġ. Min fejn tixtri ħwejjeġ? Ara, jiena inħobb, jien trifter. Trifter ġifieri, meta persuna tħobb pre-loved clothes. Issa, mhux għax. Ħwejjeġ użati. Xi ħadd li pereżempju dal-ġilek imma baqax jiġini. Jew qatt ma lbistu għadu bit-tikketta, jtihom il-ħwienet tal-annimali, jew inkella l-karbul sej, jew puttinu għandhom. U tixxi minn hemm. Unħobb ħafna nagħmel dan it-tip ta' thrifting, ġifieri jew tibdel il-ħwejjeġ ma' ħadd ieħor, naf issa jkun hawn min jgħidlek imma din hija realtà. Hawn Malta forsi għadha ma qabditx imma ħafna żgħażagħ illi jħobbu jagħmlu hekk. Issa ngħidu kif inhi. U tajjeb li. Graziella Galdes Anselmila minn hawnhekk ħabiba tiegħi u għandha brands biex marriċ noqgħod nagħmel reklami imma jekk tippermettuli u nħobb ħafna nixtri il-brands illi għandha hi. Grazzella ħelwa, sellinna għaliha. Imma din tal-thrifting tibża għall-ambjent. Barra minn Malta u dal-kunċett li għaliex tant il-ħwejjeġ jagħmlu ħsara lill-ambjent l-ewwel ħaġa li tkun materjal, il-materjal jekk ma jkunx tajjeb ħajamessar l-ambjent. Għandek iċ-cheap labor jekk pereżempju in-nies qegħdin inti immaġina tixtri xi ħaġa u tixtri 5 euro, tixtri top tgħid kemm urħis, imma min ħadmu dak kemm għala flus biex għamlu. Għax dana daw l-affarijiet il-materjal li ntuża tajjeb jew le. Allura meta inti tirriċikla, inti qed l-ewwel ħaġa tagħmel tajjeb għall-ambjent. It-tieni ħaġa il-ħwienet tal-annimali jew marċ nsemmi ġifieri maw ħafna l-Inspire għandhom, il-Happy Paws għandhom. Isma' Puttinu għana millek domanda u taf kemm inħobbok. Imma inti imnalla kon daqsxejn għax kellek tibda il-gwerda robba.
Żgur li kelli. Naħseb il-ħwejjeġ li kontu 60 kilos. Il-gwardarobba l-antika, żgur kellek tibdilha. Bdilta. U x'kienet dil-mixja tiegħek? Għax jiena kultant kont noqgħod ngħid, għax jiena nħobbok veru. Ngħid imma diffissa tiżejjed Claudette jew le. Mela Alfred, ara, wara li kelli twins xint iktar mill-li meta kont pregnant u bdejt ngħid bejni u bejruħu anke l-familja u t-tobba isma' ma tistax titla' iktar. 110 kilos. U għet dina ma jistax ikun irrid nagħmel ħanamel u staqsejt għal-pariri u natajt il-pariri. Sa ħanamela ċara, jikaw me ħajsaqsini għaxin n-nis jarawnu jidu jikem imbdilt laqasad naqadni narfek. Jekaw min jaħseb li għaxqtajt l-istonku lej ma qtajtx l-istonku. Għankun ċara xaħafna nis qegħdin jagħmlu dil-biċċa xogħol dikajja għażla tagħhom tal-individwu ġivirina mhux qed ngħid tajjeb jew ħażin. Jien għażilt x'niekol. Imma at one point, u għawnek irridu noqogħdu attenti għax hemm linja fina ħafna, ir-relazzjoni tagħna mal-ikel irridu nieħdu ħsieba. Għaliex kif qal Alfred, jien ukoll irrid noqgħod attenta li ma naqax fin-nasba illi nesaġera. U għandna servizzi bħal huwa dar kellna l-saħtek li joffru servizzi tajba l minn dik il-linja fina ikun wasal biex jaqbiżha. Għanna servizzi tajbin, professjonisti tajbin, għalix anka jiena rrit noqgħod attenta mi nifsi li dik il-linja fina ma naqbiżiex. Jiena naft zazax u anka ġenituri illi għaddejjin minn din ir-relazzjoni ħażina malika. Ir-relazzjoni ħażina malika li għan nispjegaw fi klim sempliċi. Meta inti jew tkun anoreksik, jew bulimik, jew għaddejja minn sfidi oħra marbuta mal-ikel, illum daħal il-konċett il-ġdid ta' ma niklu xejn matul il-ġimma biex fil-weekend nixorbu ħafna. Għanna tfal li għaddejjin minn daw l-sfidi tal-ikel ukoll, għax aħna Malta r-rata tal-obeżità waħda kbira ġifieri rridu noqogħdu attenti wkoll. U din hija issue li hija at heart, ġifieri jiena nemmen li anke mill-Parlament Ewropew nistgħu naħdmu fuq u qed ngħid hekk għaliex 10 snin ilu missejt ma' din il-ħaġa wkoll fil-Parlament Ewropew. U ma kif qed nieħu dan l-ispunt, ħansemmi punt ieħor Alfred, m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin, imma huwa l-qalbi ħafna. U ħanitkellem fuq it-tfal, għax inti fil-bidu saqsejtni fuq it-tfal, George fuq il-Pinaru Arter u Alfred saqsini fuq l-IVF u semmejtilkom l-istorja tagħna u kif jiġu n-nies ikellmuni. L-isfidi ma jispiċċawx mat-twelid, imma jibdew mat-twelid l-isfidi ta' tfal. Jien illum wliedi Pinaru Arter għandhom 7 snin u jina u Kevin ġifieri ma nbidlu xejn minn dak li ġralna f'ħajjitna biex kellna daw iż-żewġ tfal. Imma meta jibda jgħaddi żmien u l-iskola jibdew jiġbdulek ċertu attenzjoni, tibda tgħid mela l-isfidi tagħna ta' dak li jitkellmu fuqhom ġenituri oħrajn, jien nista' nifhimhom iktar. Għaliex? Għax inti qabel meta konna iżgħar aħna Alfred u George aħna kważi tampar xulxin. Kienu jgħidu l-aħwada m'għandux kwid f'ġismu. Dal-ħin kollu jew dil-ħin kollu tiċċaqlaq jew dal-ħin kollu. Kienu jorbtuni. Illum il-ġurnata dawk. Veru, għara ħajjita, kienu jorbtuni ma it-teacher kienet torbot l-isqajja ma s-sidġu. Imma l-lum ma tista' George ma tista'. Imma l-lum ma tistax, imma qabeliwa kienet tista'. Imma l-lum ma warfin iktar, illum dawn huma sfidi, diżabiltajiet li ma dawn huma diżabiltajiet li ma jidrux. Ma jidrux daw illum il-ġurnata, jiena ġenituri jikbu miegħi. Vera ta' Alfred, għax tibda taħseb Alfred qed jitħaq. Qed jitħaq bija dak. Għax inti qed George mhux bik. George. Le, imma. Veru kienet torbot il-teachers ma kellix Iva sa nerġax nirrepetiha. Illum għaw attention deficit disorder, illum għaw ADHD, illum għaw autism, ma rridux nagħtu timbri l-tfal. Imma dawn kollu huma kondizzjonijiet inviżibbli li ma jidrux inti. Mela. Bis-saħħa tiegħek ukoll jiena oħrajn sirna nafu l-aħħar darba li kont miegħi f'intervista fuq il-One fuq il-programm tar-radio tiegħi, Radio Television, u inti qed tinna li twildu madwar 600 tfal permezz tal-IVF. Ekku. Jiġifieri illum min ma jkunx jista' jkollu tfal hemm din it-tama li x-xjenza toffri u jien ngħid ukoll għax kien hawn min ta' l-impressjoni fi żminijiet oħra, smajna anke klip ta' ex-mexxejja ta' partiti illi jgħidu
illi l-almulej ma jtikx tarbija mela m'għandekx għalfejn toqgħod tipprova. Tajjeb, u mhux argument dak, jiena xorta ngħid illi l-IVF bis-saħħa talla għaliex Alla ta' id-don lill-bniedem, l-erf lill-bniedem biex ikun jista' f'din in-natura li mhijiex perfetta, tajjeb, għax il-perfezzjoni imwiegħda f'ħajja oħra, mela din ħajja mhijiex perfetta kulħadd jaf, tajjeb anke n-natura, għas in-natura mi perfetta, tajjeb għax hija xi ħaġa ħajja. Imma Alla ta' lill-bniedem dan l-erf li jista' permezz tal-IVF iva jwelled tarbija. U li m'hemm xejn ħażin. Ekku, ġifieri jiena sawa l-aħħar tad-dinja u lura l-miljun darba kont ma nibdel xejn. Ma nibdel xejn. Ħlief il-liġijiet ta' pajjiżna li ħadd ieħor f'10 snin m'għamel xejn. Ħalla l-apparat jiskadi. Ħalla l-apparat jintelaq u ma tax iċ-ċans u l-opportunità lill-familji biex ikollhom tarbija. Aħna issa f'dal-aħħar 10 snin biddilna tajjibna tajna l-mediċina b'xejn, tajna s-servizzi b'xejn anka ir-raġel tiegħi li jitkellem ukoll fuq din li xu Kevin. Pereżempju jiena f'barra minn Malta jċempilla jgħidlek hu isma' ħiddi ma rnexxitx hawn Malta għandna anka servizzi ta' psikologi illi jagħtuk l-aħbar. Ma apparti li jagħtuk l-aħbar, jagħtuk il-komfort tagħhom, il-pariri tagħhom ta' kif wieħed għandu jġib ruħu la darba din ma rnexxitx. Għax tajjeb li ngħidu Alfred illi x-xjenza sabiħa u x-xjenza tippermetti imma x-xjenza tista' tik bil-ħarta daqskemm tista' tik bit-tajjeb, għax lilna tatna bil-ħarta mbagħad tatna tajjeb għax mbagħad tatna tnej f'daqqa. Ġifieri mhix faċli li din mhix xi ħaġa u hija tgħid ħana mill-IVF kolli tfal. Mhux hekk, ma taħdimx hekk. Aħna 3 ġimgħat fuq 3 ġimgħat tagħmel iċ-ċiklu u ma jirnexxix. Tqum tittaqab fil-ħodu flok tieħu l-kafe u mbagħad wara 3 ġimgħat ma rnexxitx reġgħet. Mhux faċli. Ġifieri x'inhu l-parir tiegħek u importanti għalija llum? Lil dik il-mara u raġel ukoll tkun. Ekku għax jista' jkollu problemi raġel ukoll. Jista' jkun ġej mir-raġel. Mela, x'inhu l-parir tiegħek lil dik il-koppja li qed tarana u li s'issa ma rnexxilhomx ikollhom tfal. Ara, jiena ngħidilhom. X'iridu jagħmlu? Għamilhom kuraġġ. Żommu flimkien, kunu ta' spalla l xulxin għax iktar ma tkunu maqgħudin intom bħala koppja, iktar dik il-bond se tikom l-enerġija pożittiva u intom dejjem titu taħsbu mhux għax ma rnexxitx, ejja naħsbu li ħatirnexxi. Kif ħatirnexxi? Kif ħanamlu biex tirnexxi? Issa mbagħad ikun hemm min jgħidli għax jiena bqajt impejjeb ta' u għax jiena ħxint ta'. Imma skużi, mbagħad inti you have to follow, ġifieri tittamel il-pariri. Tittamel l-almu tiegħek ukoll. Għażan il-kors ma tistax pejjeb, ma tistax tixrob alkohol. Mhux hekk, ġifieri mbagħad toqgħod naqra ta' tgħidli imma jiena allura imma hija hu naqra paċenzja issa x'inti ma tistax ikollok kollox il-ħin kollu, tittamel naqa sagrifiċċju inti wkoll, apparti li nemmen il-ħsara, issa hawnhekk ħaj forsi ħajkun min jgħidli għax is-sigaretti jagħmlu ħsara. Jagħmlu ħsara. Mela, u qegħdin noqorbu biex nagħlqu. Ġid jagħmlu żgur. Bħala tewmin jaqblu jiġġieldu. Aj manna id-diska ta' Travelers ta' fuqha xemm xi xita. L-ewwel ħaġa dik id-diska hija id-diska ta' tfal tiegħi għax meta kienu għadhom ma twildux kienu jisfnu u nħosshom jisfnu ġożaqqi. Allura bqajna f'dik id-diska favorita tagħna u t-tfal iħobbuha wkoll immens lila u Sunshine fil-fatt għandna qattusa semmejnija Sunshine supposta ħadu ħsiba Pinar u ħadd nispiċċaj nieħu impatt anyway. Il-mistoqsija kienet jiġġieldu bejnietom. Għaċċettaw min jgħidu jaqbżu għal xulxin. Ara, jekk tħares lejhom tara fotokopi ta' Arthur għal Kevin, il-paċifista, il-paċenzjuż, il-huggable, il-lovable. U tħares lejn tifla tara l-omma. Esplużjoni. U jina smajtek tajt, li t-tifel miegħek u t-tifla. Iva, unbat hemm din il-biċċa xogħol ta' Arthur iktar miegħi ma jgħidu hekk l-affarijiet u Pinar iktar ta' missiera. Imma bħala karattri, Pinar ħadet kollox it-trobbija tiegħi, ġifieri kif jien. Nara fit-tifla tiegħi lili la tikber hekk din il-
U Arter il-paċenzjus, un-bat għandu xaġa oħra Arter il-numri, somma mix-xjenza, teknoloġija, ħadhom minn missiru, at the end of the day, missiru, Kevin huwa f'dan il-qasam, f'dan ix-xogħol ta' inġinerija dal-affarijiet. Fil-fatt, fil-bidu semmejt il-Martin Baldacchino. Believe it or not, jien il-Kevin nafu meta bdew jitwaqfu l-istazzjonijiet ma kellu xaqsam xejn mal-wan, ma kien ħabib ta' Martin Baldacchino għax raġel tiegħi kien jaħdem il-wireless telegraphy u kienu jagħmlu testijiet fuq l-arbli tal-gargur. Minn hemm ġiet l-istorja. Minn hemmhekk bdiet l-istorja tiegħi u tar-raġel tiegħi. Ġifieri ma kellux x'jaqsam ma' xandir ta' wara l-mikrofon imma kellu x'jaqsam ma' xandir. Tekniku. Kevin minn dak li joqgħod fil-ġemp. Ekku. Imma jissapportja kwis. Kevin tefani f'din. Għax kienu li għal il-Prim Ministru ma nistgħux nibqgħu ngħidulu le. Imma Kevin dejjem appoġġjani ħafna f'kollox anke fl-istudji għadni kemm għamilt masters, gradwajt is-sena l-oħra ta' 50 sena. Ġiviri tfal fil-lectures kien jieħu ħsiebhom. Inti fil-bidu tal-programm bdejtajt għalija. Kulħadd għandu difetti ma bdejtajt għalija li jiena lin-nies intihom komfort u dak huwa importanti. Però inti mhux inqas minni jiena naf kemm inti titkellem man-nies persuna li nies ifittxuk biex jikkonfortaw ruħhom f'ħafna affarijiet. U di għalhekk għatlek pereżempju ġili nkun x'imkienu jgħiduli f'udnejja it-tfal tiegħi ta' jew nepoti tiegħi IVF ta' jew pereżempju l-aħħar darba semmejt in-nies illi mitilhom xi ħadd bil-kanċer u nsellem il-memorja ta' tnejn min-nies li huma ħbib tagħna. Prof. Sent Nizammit li salva li ħajti fil-2006 wara kelli traffic accident kbir. U Dr. Viktor Kalvanja, it-tnejn li huma kienu preżenti għal konferenza fil-Parlament Ewropew fejn diskutejna il-kanċer fil-tfal, fiż-żgħażagħ u fl-adulti. U dawn huma tnejn min-nies għal qalbi ħafna għaliex li tawni kuraġġ u tama. Imma sfortunatament ma domx magħna, it-tnejn kienu ħbib tagħna Alfred. Ekku. Mela. Żewġ persuni kbar. Ent niżammit. Żewġ persuni kbar. Fred, Claudette wildet fi-17 ta' Frar tal-1973. Jiena nixtieq nagħmel id-domanda finali u ġek. Finali. Però għandna żewġ domandi biex nagħmlu. Relazzjoni tiegħek ma' li kelli lum il-ġurnata. Diffiċli u miex, noqgħod attenta. Ġifieri jiena ma nikolx kollox, jiena ġieli nkunu x'imkien, jiena pjaċir nara li kell, imma minix jekk ħadd xi ħaġa ma nerġax nieħu t-tieni. X'insibulek fil-handbag? Jekk inġib il-handbag hawnhekk, x'insiblek tal-ikel? Jew tgħid inti jew ngħid jien. Lipstick u make-up. Le, barra dawk. Tuffi ħadar u kukamber. Ħjara. Sellid. Tuffi ħadar u ħjar. Il-ħjar fi ħafna ilma. U by the way, jien it-tfal tiegħek għal dawk l-affarijiet jistaqsuni, Ġi tfal tiegħi. Nafti fl-oħra ta' sentej li tħobb il-kukamber. Vera? Veru. Elena, mela. Jien it-tfal tiegħi. Jien niklu hekk. Kattifla. Ita kattikol il-banan. Kattifla. U anka tfal. U tfal iva tfal tiegħi jistaqsuni għal biċċa ħjara u jistaqsu max għandek ħjar fil-basket, fil-kaxxe u għandek tuffi green imma ħadra di da tuffi. Aħjar id-derjom hekk minn Iva, fimni jitolbuni ħellu ta' u intuhom. Mela, għax jiena nemmen fil-bilanċ f'kollox jiena ma nistax it-tfal darba kien hemm waħda mit-teachers ta' tfal. Għalt li le taqtihom xi ħelu fil-weekend biss. Għattil għandek raġun, għalt li għaxġuni b'doza ta' enerġija t-nejn fil-ħodu ma' kunx nista' nikkontrollhom. U vera, u minn dik l-esperjenza tal-limt it-tfal intihom ftit. Bilanċ. Bilanċ. Bilanċ dejjem tajjeb għal kulħadd. Isma' ma Claudette kien fallilna x'nitkellmu anke li tuħsem fil-maratoni. Nhar il-ħadd dan ħaj xandar dil-ġimgħa dal-programm. Jien nhar il-ħadd ħanagħmel personal challenge u ħanagħmel il-full marathon, il-korsa 42 kilometers. Issa jekk jiġobkom mitolbu għalija. Le aħna ħanġu niġru miegħek. Bil-karozza. Għandna bżonn bħalissa. Laqat il-1 kilometer. Ejja, l-mistoqsija finali. Mistoqsija finali l-għamelin hija Claudette Abela Baldacchino temmen f'ħaj oħra wara l-mewt? Jiena nemmen falla. Jiena nemmen illi hemm xi ħaġa li jikbar minna Alla imini għax jiena nemmen fir-reliġjonijiet differenti, ġifieri rispettivament aħna naħbib tagħna torok li huma Musulmani. Maħbib ħafna tal-familja minn naħbib magħhom f'Ċipru fejn kellna l-IVF u rnexxitilna.
U di dejjem hekk tgħid li kienu ma' Malta Holiday ta' issa fi frar għamlu 3 ġimgħat magħna vera ħadna pjaċir bihom. Dejjem tgħid li irrispettivament minnu ġina nitlob l-alla tiegħi u intom titolbu l-alla tagħkom. Ir-reliġjoni huma differenti imma dejjem hemm xi ħadd li ikbar minna li tina ċans u l-opportunità li meta mmutu ikollna ħajja ħjar. Grazzi ħafna Claudette Bela Baldacchino, l-mistiedna tagħna illum fil-podcast ħaddu għosna taqgħu magħha għax ħabiba tagħna u anki ħabiba tagħkom. Minnaħa tagħna tislijiet. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Tel Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,